8 ta' Mejju, il-Madonna ta' Pompej. Waħda mill-isbaħ devozzjonijiet li għandna f'pajjiżna u li tiġbed ħafna nies fil-festa tagħha hija l-festa tal-Madonna ta' Pompej nhar it-8 ta' Mejju. Wieħed jistaqsi minn fejn beda kollox. Pompej kien raħal li kellu memorji sbieħ tal-passat għax fl-ewwel snin tal-insara Pompej kienet belt kbira u importanti minħabba il-port tagħha. Iżda l-ġmiel u l-kobor tal-belt ta' Pompej inqera tal-kollox meta żbroffa il-vulkan Vesuvju fit-28 ta' Awwissu tas-sena 79. Il-Madonna riedet tagħti ħajja ġdida lil din il-belt billi tagħmilha ċentru ta' talb Marjan. Il-Madonna kellha tinqeda b'avukat Marradi, Bartolo Longo, li fiż-żożija tiegħu kien bniedem antiklerikali. Bl-erf tiegħu urid iġi fix-xejn u jeqret lill-Knisja. Longo kien saċerdot ta' setta satanika, iżda l-providenza divina laqqatu ma' Vincenzo Pepe li fid-29 ta' Mejju tas-sena 1865 wassal lil Longo imur iqer għand Patri Alberto Radente. Dan il-Patri kellu mħabba kbira lejn il-Madonna u kien ifittex li jxandar ir-Rusarju u għen lil Bartolo Longo biex jiġħad lis-setta u jikkonverti. Fit-23 ta' Ġunju tas-sena 1865, festa tal-qalb imqazza ta' Ġesu, Bartolo Longo irċieva l-ewwel Ewkaristija wara l-konverżjoni tiegħu. Nhar is-7 ta' Ottubru tas-sena 1871 sar terzjarju Dominikan taħt l-isem ta' Fra Rosario. Fl-istess waqt beda jattendi il-laqgħat ta' formazzjoni organizzati minn Caterina Vilpicilli, illum qaddisa. Fl-1872 taħt il-gwida ta' Santa Caterina, Longo mar f'Pompej jamministra il-proprjetà tal-Kontessa Marianna. Hemm sab jistennieh faqar kbir u nuqqas ta' tagħlim. Is-sħarijiet kienu ikkonsidrati bħala l-uniċi mezz ta' fejqan tal-ġisem u tar-ruħ. Kien hemm telqa kbira u baħ. Longo twerwer, darba minnhom fil-ħin tad-daqq tal-qniepel ta' nofsinhar, Longo sema sejħa mingħand il-Verġni Mbierka. Jekk inti qed tfittex is-salvazzjoni, xerret ir-Rużarju. Longo kien pront u wieġeb: Verġni Mbierka, intwett lil San Dominku li min ixerret ir-Rużarju se jsalva. Jien mhux ħanitlaq minn Pompej qabel ma nkun xerret ir-Rużarju tiegħek. Minnu fih Longo beda din il-ħidma. F'għaxar ijiem bl-għajnuna ta' xi raħħala irranġa il-kappella tas-Salvatur li kien hemm mitluqa u iċċelebra il-festa tal-Madonna tar-Rużarju. Qassam ħafna kuruni tar-Rużarju u beda jxerret id-devozzjoni lejn il-Verġni Mbierka skont il-weda li kien għamel. Longo beda wkoll jgħallem u jippridka lil-raħħala ta' Pompej. Longo xtaq li jkollu pittura tal-Verġni Mbierka, mar Napli u xtara ġbija tal-Madonna. Ta' ġbija lil-bidwi Angelo Tortora, dan ġarrielu lejn Pompej fuq karettun taż-żibel. Longo qal: dan huwa sinjal li l-Madonna tħobb l-umiltà. Ix-xbija tal-Madonna waslet f'Pompej nhar it-13 ta' Novembru tas-sena 1875. Fuq parir tal-Isqof Giuseppe Formizano, Longo beda jibni knisja ġdida iddedikata lill-Verġni Mbierka tar-Rużarju Mqaddes. L-ewwel ġebla ġiet imqiegħda fit-8 ta' Mejju tas-sena 1876. Dakinhar l-Isqof tenna li Marija hi tassew l-awtur tat-Tempju li jrid jitla' fuq dan il-post. Marianna mbagħad marret għand Bartolo Longo ġewwa Pompej u bdiet tgħinu finanzjarjament fil-bini tal-Knisja ġdida. Il-Madonna ta' Pompej kif issa kienet qed tiġi msejħa bdiet ixxerret l-ewwel grazzi tagħha. Fost dawn kien hemm il-fejqan mill-epilepsija ta' tifla u fejqan ta' Bartolo Longo.
B'ringrazzjament għal dawn il-grazzi, diversi persuni taw għotijiet ġenerużi għal bini tal-Knisja. Fl-1877 Bartolo Longo kiteb u xerret id-devozzjoni tal-15 il-Sibt f'ġieħ il-Madonna ta' Pompej. Fl-1879 Longo marat sew u ħaseb li kien se jmut. Għalhekk kiteb novena f'ġieħ il-Madonna ta' Pompej u b'mod mirakulus meta temm jikteb din in-novena Longo fiq. Longo kiteb ukoll supplika lill-Madonna ta' Pompej biex isaħħaħ it-tagħlim tal-Papa Il-Jun 13 fl-enċiklika Supremi Apostolatus Officio. Din l-enċiklika kienet titkellem dwar id-devozzjoni tar-Rużarju Mqaddes. Nhar l-14 ta' Ottubru tas-sena 1883 imbagħad madwar 20,000 pellegrini inġabru f'Pompej għar-reċita tal-ewwel supplika. Dik is-sena wkoll tbiergu l-ewwel żewġ niepel tal-Knisja l-ġdida li ġew imsemmija Marija Rosaria u Katerina de Siena. Fis-7 ta' Marzu tal-1884 Longo ippubblika l-ewwel fuljett il-Rosario e la Nuova Pompej bl-approvazzjoni tal-istess Papa Il-Jun 13. Sa dan it-tant Longo kompla x-xogħol soċjali tiegħu u fetaħ skejjel għat-tfal żgħar u anki djar għal ħaddiema li kienu qed jibnu s-santwarju. Pompej beda jieħu forma ġdida bil-bini ta' toroq u pjazzett ġodda. Twasslu s-servizzi tal-elettriku, il-posta u stazzjon tal-ferrovija. Ix-xogħol fuq is-santwarju l-ġdid kompla u fis-7 ta' Mejju tal-1887 il-Kardinal Monaco La Valletta ikkonsagra l-artal majestus tas-santwarju. L-għada, jiġifieri fit-8 ta' Mejju tal-1887, ix-xbija tal-Madonna kienet inkurunata b'diademi tad-djamanti u iż-żaffiri li kienu imbirka mill-Papa stess. Fis-sena 1891 Bartolo Longo fetaħ dar għat-tfal tal-priġunieri. Fl-1893 kienet is-sena tal-ġublew għal Papa Il-Jun 13 u il-Papa irċieva diversi rigali. Min-naħa tiegħu Bartolo Longo u Marianna offrew il-proprjetà kollha ta' Pompej lill-Papa u dan aċċetta bil-ferħ bil-kundizzjoni li Longo u Marianna ikomplu bl-inkarigu tal-amministrazzjoni. Minħabba li x-xogħol fl-orfanotrofi kiber, Longo talab l-għajnuna u għalhekk ġew jgħinuh xi sorijiet Dominikani. Eventwalment, Longo waqqaf il-kongregazzjoni tas-Sorijiet Dominikani tar-Rużarju ta' Pompej nhar il-25 ta' Awwissu tas-sena 1897. Dawn is-sorijiet mill-ewwel middew idewhom għax-xogħol, min jgħallem, min jgħin fil-karità u min jieħu ħsieb l-artal u l-armal tiegħu. Nhar il-5 ta' Mejju tas-sena 1901 il-faċċata tas-santwarju kienet inawgurata wara 7 snin ta' xogħol. Din il-faċċata imbniet mid-donazzjonijiet li ġew minn madwar id-dinja kollha u hija ddedikata lill-paċi universali. Aktar tard ma' żmien, Longo irrinunzja x-xogħol kollu ta' Pompej lill-Papa Piju 10 bħala sinjal ta' ubbidjenza li hi t-triq li ssalva lir-ruħ tal-bniedem. Intant, fl-1907 waslu f'Pompej l-aħwa Kristjani ta' San Ġwan Battista de la Salle li ħadu l-inkarigu tal-iskejjer u l-formazzjoni ta' tfal subien li jkollhom diffikultà fil-ħajja tagħhom. Fi frar tas-sena 1924 mietet Marianna. Bartolo Longo beka imma irringrazzja għax kienet hi li ħeġġitu sabiex jiffjorixxi dan ix-xogħol kollu ġewwa Pompej. Fl-24 ta' Mejju tas-sena 1925 tas-sena ta' wara tlesta il-bini tal-kampnar il-kbir tas-santwarju. F'kollox il-kampnar dam jinbena 12 sena. Saħħet Longo bdiet sejra lura u t-tabib Moscati ma tantx kien kuntent. Longo qal lit-tabib li l-mewt ma kienx ta' biża' għalih, anzi hu kien qed jistenna li jasal il-jum biex jara lil din l-omm.
Bartolo Longo miet nhar il-5 ta' Ottubru tas-sena 1926. Il-fdalijiet tiegħu jinsabu meqjuma fil-kappella ta' taħt is-santwarju u kien dikjarat bejatu mill-Papa Giovanni Paolo II fis-26 ta' Ottubru tas-sena 1980. Ix-xogħlijiet ta' Bartolo Longo baqgħu anki wara mewtu. Saħansitra fl-1948 infetaħ ukoll seminarju ġewwa Pompej. Kemm il-Papa Giovanni Paolo II u anke l-Papa Benedittu XVI żaru dan is-santwarju għażiż u quddiem il-ġbija tal-Verġni Marija ta' Pompej talbu u nkoraġġew it-talba tar-Rużarju fost l-insara. Ix-xogħol u dedikazzjoni li beda Bartolo Longo waslu wkoll fi gżiritna. Il-Markiża Apa Testaferrata wara li salvat minn qarqa ridet tirringrazzja lil Madonna ta' Pompej u għenet biex inbniet knisja iddedikata lil Madonna ta' Pompej f'Marsa Xlokk. Ix-Xlukkali ferħu għal din l-aħbar u għenu wkoll kif setgħu sabiex inbniet din il-knisja. Din il-knisja kellha tiġi imkabbra matul iż-żminijiet u ssawret fil-knisja li naraw illum li kienet ikkonsagrata nhar 17 ta' Settembru tas-sena 1966. Marsa Xlokk sar parroċċa iddedikata lil Madonna ta' Pompej nhar il-11 ta' Jannar tas-sena 1897 b'dikriet tal-Isqof Pietru Paċ. Il-pellegrinaġġ li jsir ta' kull sena imbeda fi żmien il-kappillan Dun Lawrenz Mifsud fl-1963. Dakinhar kienu attendew folor kbar għal dan il-pellegrinaġġ. Jalla nkunu aħna li nkomplu nxerdu din id-devozzjoni għal glorja ta' Alla u Ommu Marija. Nhar il-ġimgħa 8 ta' Mejju tas-sena 2015 l-Arċisqof Charles Scicluna mexxa pellegrinaġġ u iċċelebra qudiesa fir-raħal ta' Marsa Xlokk fl-okkażjoni tal-festa tal-Madonna ta' Pompej. Dawn huma siltiet mill-omilija tiegħu ta' dakinhar. Meta lil Ġesu darba qalulu hawn ommok, poġġa din il-mistoqsija: imma min hi ommi? Min huma ħuti? Ħuti u ommi huma dawk li jisimgħu l-kelma t'Alla u jagħmluha. Ma qalx ħuti biss, qal anki ommi, għax aħna l-insara rridu nweldu l-preżenza ta' Ġesu kull fejn inkunu. Mela fina bid-don tal-mamudija li biha nsiru u li Talla u waħwa ta' Ġesu hemm ukoll id-don tal-maternità biex inweldu lil Ġesu kull fejn inkunu. Jiena nħares lejn l-istatwa tant grazzjuża tal-Madonna ta' Pompej li qed iżżejjin il-bieb tal-Knisja, nitloba biex bil-ħarsa ħelwa tagħha tikkonvinċina kemm hu ħenu li nkunu qrib bina, kemm hu ħelu li aħna nkunu taħt il-ħarsin tagħha, kemm hu taġita lina li aħna niggranfaw ma' dik il-katina ta' mħabba li hija l-kuruna tar-Rużarju. Kultant aħna nisimgħu l-aħbarijiet u dak li qed jiġri madwarna jinkwetana. Ejjew nirritornaw għad-devozzjoni u l-pratika qaddisa tar-Rużarju li ħelsitna fl-modi u tibqa' teħlisna anki llum. Min ġor fuq l-kuruna tar-Rużarju għandu xi jfakru fil-ħniena ta' Alla u li Alla u dejjem miegħu. Ejjew nitolbu biex iż-żgħażagħ tal-lum ma jitraskurawx, ma jistħux, speċjalment iż-żgħażagħ xlukkajri, jistħux jgħidu r-Rużarju. Anki meta tiltaqgħu ma' xi tfajla gustuża għejdula aħna x-xukkajri devoti tar-Rużarju. Min jaf kemm sajjieda jgħidu r-Rużarju, ejjew aħna wkoll nagħtu spazju għal din il-katina ħelwa li mhix katina ta' skjavitu, imma dik li taqqadna ma' Sitna Marija. Din li ġejja hija talba tas-supplika ta' Pompej.
O Sultana kbira tal-paċi, o Verġni mbirka Sultana tas-sema u tal-art, għall-isem tiegħek jifirħu l-anġli u l-qaddisin u jitredu l-ispirti tal-ħażen. O Sultana mbirka tar-Rużarju mqaddes, inta żiltna fost uliedek biex tinxteret id-devozzjoni lejk minn Pompej. Aħna ninxteħtu qudiemek f'dan il-jum ta' festa. F'dan il-jum bdew ir-rebħiet tiegħek fuq l-istess art li qabel kienet mimlija f'tempji pagani. Bidmuħ f'għajnejna nistqarrulek li nħobbuk, aħna foqra nafdaw fik. O Marija, dawwar lejn dawk l-għajnej tiegħek tal-ħniena, lejn il-familji tagħna, lejn pajjiżna u lejn id-dinja kollha. Ħares lejn il-Knisja ikollok ħnina minna fid-dwejjaq tagħna u fin-niket ta' ħajjitna. Omna Marija, itlob għalina quddiem ibnek u irbaħ lejk bil-ħnina qlub tal-midinbin. Huma ħutna eżiż, huma wliedek, għalihom ukoll Ġesu xarred demmu. Qegħdin inniktulek il-qalb tiegħek bla teba. Urina li inti s-Sultana tal-paċi u l-om tal-ħniena. Amen.